Mela, natukom t-slima u ovvjament dejjem merħba kbira għall-entuzjasti kollha tal-motorsport. Ovvjament fil-programm Motordrome aħna diversi drabi nintaqgħu ma' nies, drivers, ġili jkollna wkoll team managers, ġili jkollna mechanics, ġili jkollna min kollox, dak kollu li għandu x'jaqsam mal-motorsport. Ovvjament niltaqgħu ma' nies li dejjem qed jagħmlu ġieħ kbir lil Malta u f'isem Malta. Anki meta qed jagħmlu li x'kien ħaġa, anki meta qed insuqwa Malta biss, għax ovvjament minn Malta ħarġu ħinijiet u ħarġu records mondjali u Ewropej minn Malta biss, però mbagħad għandek dawk in-nies li ħarġu minn Malta u qegħdin jirrappreżentaw lil Malta. Ovvjament wieħed minnhom huwa kid Camilleri li qiegħed magħna llum ukoll u missieru ovvjament Hubert Camilleri li għalkemm mhux qiegħed jirrappreżenta lil Malta issa, però f'ħafna ħafna drabi u għal tul ta' ħafna snin irrappreżenta lil Malta. Fil-hill climb barra minn Malta huwa dejjem għamel prestazzjonijiet mill-aqwa, ġabħanijiet mill-aqwa, anke rebħiet u affarijiet minn dawn. Però ovvjament aħna qegħdinhu biex nitkellmu aktar u aktar fuq kit u il-Malta Formula Racing Team. Ovvjament li minn żmien għal żmien ħanżhom huwa updated. Sew qed ngħid ovvjament ta' żminilu ntajna ma' kit, ntajna ma' Zachary Dante, Zach ovvjament għalina l-Amerikan, teammate tal-ħabib tagħna kit li ovvjament qegħdin iżuqu. Minn dak iż-żmien law saru diversi tlila, però ġew immissjati diversi tlila wkoll. L'għaliex? L'għaliex? Sfortunatament fondi maħniex insibu. Ħanitkellmu ma' kit, ħanitkellmu ma' Hubert fuq kif morna fit-tlila u għaliex qegħdin nimmissjaw it-tlila. Ovvjament jintajtkom hint għaliex qegħdin nimmissjaw it-tlila, però jgħidulna aktar u aktar fil-fond u mbagħad ovvjament fuq dan il-biċċa tax-xogħol kit u Hubert. Ħanibdew nitkellmu ta' xejn ma' kit. Law nagħtukom merba għall-programm grazzi tal-li qajtu l-istedina tagħna. Ovvjament kit, mill-aħħar li tkellimna. Gbirt. Gbirt, mhux size, gbirt fil- kif taqbad tajt, fil-pazjent intellettwali ħanajdu hekk tal-motorsport. Ġibni żjed esperjenza. Soqna jekk mhux ser iżball xi żewġ tiġrijiet oħra wara li ntajna jiena u int. Soqna Valle Lunga m'elux. Missjajna Monza tal-weekend l-għaddit. Sfortunatament. Valle Lunga pala performance kienet performance tajba ħafna. Fit-tieni tiġrija għamilt żball li tgħallimt ħafna minnu ġuri żgur mis-sej ġej jsir. Tlaqt mill-ewwel post kont Paul. Kont Paul, erbaħt il-Paul. Mhux erbaħt il-Paul, peress li ġejt l-axar post fl-ewwel tiġrija. Reverse grid u titlaq mill-ewwel post. Reverse grid, f'temna. F'temna mat-tim. Erbaħu ma darba kien xorta tajjeb għal. Le, ma f'temna mat-tim konti qed fl-axar post u ddeċidejna nżommu postna għal-dik it-tiġrija biex. U kont qudiem netta mal-ewwel ġejt. Eżatt, fit-tieni tiġrija tlaqna minn Paul u sfortunatament l-emozzjoni qelbitni u tfejta fil-ħarġa u qabiżni kulħadd u ġifieri biex taxxaq. Fejt anka li gnixi meta mort biex nistart jaħħa, xilqat li switch, edin close ħafna, me kollox ġoxurxin. Qabiżni kulħadd jiġri ħarbu totalment qasbdejt narahom. U ma t-tieni t-tielet lep, magħluq bad naqbes il-karozzi u rnexxieli minn 22 rnexxieli 22 u 21 konna. Rnexxieli nispiċċatna xi l-post, jiġri. Tgħid l-aħħar xogħol ta' ġibt. Tlaqt l-aħħar. Kenna pace tajjeb ħafna, anka qaluli ġifieri kenna pace. Tikkontroll aktar l-emozzjoni. Eżatt, eżatt, forsi għax l-ewwel darba. Eżatt, eżatt. Però ovvjament huma affarijiet li jagħmluhom. Meta tkun xi ħaġa tal-ewwel darba ovvjament mhix easy. Easy tgħidha imma mbagħad fiex tkun fiha l-ħaġa. Hija ovvja. Hija xi ħaġa differenti. Ovvja. Tgħallimt minnu, kull inku ħaġa li tagħmel titgħallem minnha, mbagħad kellna t-tielet tiġrija u ħaġa oħra li kelli kontrija dak il-weekend li fit-tieni tiġrija peress li kont se nitlaqa fl-ewwel post użajna t-tajers il-ġodda għat-tieni tiġrija. U fit-tielet tiġrija kelli t-tajers jiġri spiċċuti, ma kellix biex insuq mal-oħrajn, l-oħrajn kulħadd issejvja t-tajers t-tielet waħda. Però aħna għadna qegħdin fuq quddiem. Għaliex hemm limitu kemm tista' tuża tajers u kif? Żgura, ikollok set wieħed u mbagħad tista' tibdel ġiex roti ta' naħa minnu. U jiena bdil dawk it-tnejn fit-tieni tiġrija. Dik hija r-regola. Eżatt. Kien hemm ħafna minn bidilhom fl-aħħar tiġrija. Spiċċajt bla tajers fl-aħħar tiġrija. Fl-aħħar tiġrija spiċċajt bla tajers, l-unika ħaġa li żammitni tajjeb li kont
saħti fizikalment u kien hemm ċertu xufier abdew jgħu bek bdejt nerġa' mura lihom. Fil-handling? Efem, mux sir perikoluza, pero tittuqot ħafna iżjed magħha, bis-soltu meta tittuqot moħħok fix-xufiera l-oħra. Tittati każ il-karozza meta tkun la tajers. Kellek biċċa xogħol doppja. Eżatt, eżatt. Moħħok fil-karozza wkoll. Imma overall morna tajjeb ħafna. Kenna karozza tajba. Valle lunga qiegħed tkellem. Valle lunga, eżatt. Sa li għaddit kienet Monza. It-tim mar tajjeb ħafna għax minn hawnhekk kienha segwejt kollox kienet jiġri. Erbaħna tliet tiġrijiet kollha. Il-team tijaj rabaħet l-tiġrijiet, Mattia Drudi u għatimi tijaj iħu. Proset. Kellum karozza fenomenali, għax għalli ġvitkellim mat-timi tijaj, għalli karozza kienet ta' vera, għalli tibda mill-bidu tajba u tispiċċa tajba, mux tibda tajes jibdew morru u verħit jew. Ovvjament l-inġinerat jamlu xoħlom. Esku, eżat, da' dejjem. Jakustaw ktar dejta, kif għandhom jiprezentawkom karozza ħjar, ovvjament. Efem, tlifnija, Monza. Tlifnija. Eżatt. Erbaħnija ma tlifnija. Erbaħnija. Erbħu għat-tim tijaj, eżatt. Għat-tim tijak, pero tlifnija. Għal-rejja ma konċem. Għalix tlifnija? Tlifnija, sfortunatament, finanzi ma kennix biex namluwa. Ma ma kienemx minn għal, naħajtuna għal-finanzi u ħajni għonkom għad-affarijiet. Ma kienemx. Għana bebdejna. Hubert, għana tkalma daħġa. Għana bebdejni l-kampjonat. Għalix kienem wedit ta' somom illi. Ikkalkulajna li bejn uħorġu xaġaħna u bej issumam nizemmonna nkun nistaw namluħ il-kampjonat. Biss minn daw l-affarijiet maġi xej, fil-bidu kulħadd tab-tab li fuq dari u ejja let's go for it. Ma jindunawx li dan huwa żball. Għaliex ovvjament naħseb raw għall-prestazzjoni. Jalla jindunaw. Raw isem Malta, raw jindunaw jien Mario. Ir-reklam li qed jakkwista Malta minn daw il-television stations kollha. Aħna iktar ir-raj. Ma nżemmi xejn. Biex ma nżemmix jgħidu għax banan jaqbad ma dawk, għax imma naqbad ma ħadd. Però ma soqgħod nżemmi, però meta Malta tiġi rappreżentata, iġien infiġini, sewwa aħna noħorġu bejn ġejna qed jagħmluna reklam. Eżatt. Ma dam mhux reklam ma' dak l-istazzjonijiet kollha. Jekk minn rajh li f'tim tim Malta u Malta formjal ma jsemmix il-kommentatur. Ovvja. Fimt is-saf di speċjalment ta' Monza x di qatt insegwim fuq it-televixin jiena għax ma m'għonniex. U hekk hekk tuħin kollu jġib fuq it-tim fil-flokkijiet ta' Malta jidaw. Għandna l-fejn irringrazzjawhom aħna. Ara x'reklam? Fimni għajnuna ħadna xi ħaġa żgħira ma żgħira ħafna li. Illi laqqas ikkaverjat il-launching li għamilna u Malta. Wow. Fimt, jiġifieri mhux xi għajnuna, xi ħadd kiteb ħadna għajnuna sostanzjali. Mhux għajnuna sostanzjali. Għajnuna żgħira ħafna. M'għandux informazzjoni tajba minn. Eżatt, għajnuna żgħira ħafna ħadna. Sostanzjali biex komplejna biha, komplejna mixin. Biex tilloġġi għall-karozza. U għamilna tiġrijiet. Tant kemm aħna vera determinati. Però ma kienx l-unika waħda li tliftu ta' Monza. Tnejn tlifna, tlifna Maġġjone. Maġġjone? U tlifna hawn. It-tnejn minn ħabba l-finanzi tliftu. Eżatt, tnejn ħabba l-finanzi tlifnihom. Tajjeb ngħid ukoll li kit ħa interess fih Taljan negozjant barrani u tiġrija minnhom sponsor jaħna u bil-practice bil-testing kollox ġifi. Dawn nistalġen. Dana min jeddu. Lażuma Maltin, jo. Min jeddu taħ 24,000 lil kit. Illallu. U għallu daw, għallu meta xi darba tkun fil-Formula 1. Tijom li jekk jien diskorsu. Ġifieri. Fim, ġifieri ritjejnu. Jalla, jalla. Jalla, zaħ. Fommu għal fomm kif jgħidu. Issa da ġifieri bis-saħħa tat-tim ukoll, ġie dal-sponsor. Għax minn ivviċinaħ huwa Serena li hija waħda mill-owners tat-tim u ġabet l-sponsor għal-kit. Lallu ġifieri l-barranin stess daw. Plus, ma jisemmew it-tim ti Malta. Eżatt. Sabunna, għax tant qed jagħmlu f'kit. Qegħdin huma jaħdmu mhux aħna bħala Malti. Eżatt. Sa setgħu ġabuha lihom l-isponsor u ħaduha lihom għat-tim. Ma tant ridu jgħinu l-kit. Sa qabel Monza Danilo Ċempilli uriet jgħinu l-kit anke fit-testing. Fimt għalli bejni u bejnek. Jiġifieri da vera jridu jgħinuh. Hubert, sa nħallu din il-ħolma. Tisfaxxa fi xej, jena najtek. Jena Mario, jena. Din hija ħolma mhux għalina biss, ovvjament għal-nies tal-motorsport. Hija ħolma qed issir, hija xi ħaġa li qed issir. U għal-Malta hija xi ħaġa li fl-ebda sport issa naħseb jien ma kellna dak it-tim ta'. Aħna Mario, aħna pereżempju għandna drivers aw training ġurnata ta' ġurnata s-swik għal-fjuro. Wow. Però hemm ix-xufiera kollha li qegħdin ma' kit, kollha sponsorjati minn pajjiżhom.
Emmek, kull jum jitrenjaw, mux bħalna ġurnata. Kull jum qabel kull tiġrija, jagħmlu training, ħafna minnhom mhux kollha sponsorjati fil-pajjiżhom. Ma pereżempju hemm l-Iżrael, għandhom karozza. Bit-tim kollox, formula Izrael. Ma bata jimmin Izrael. Issa dana kollon gwerer suppost. Ma dana naqseb jid immaġina ħafna nies qed jisimgħu tim formula Malta jaħsbu li qegħdin sponsor jagħti minn Malta. Żgur. Naqseb jiena barranina qegħdin jaħsbu li. Ħafna nies jien jiġejdu li ma ħadtu għajnuna tajba. L-għajnuna li ħadd nixtieq nirringrazzja l-Brittanja Tourzlone li ġi wena min jgħidu dana sponsor tajjeb. Twisties. Insomma, ħelma bħax nsemmi xin rinkella nsemmihom l-oħrajn kollha li jgħinuna. Li bis-saħħa tagħhom ħadna push il qudiem. Jekk wieħed isegwi Facebook ovvjament jitkol fuq ikunu jafu wieħed minn hemm huma kollha. Semmejt il-dawk ħajra daqsxejn minn huma. Semmejt il-dawk it-tnejn huma tnejn li jagħmlu sponsor fuq il-karozza. Sponsor sostanza. L-oħrajn għamlu sponsor fuq il-programm tat-television li xi għandar it-tiġrija. Ġifieri nirringrazzjahom ħafna kollha kemm huma. Eżatt, ovvjament dak it-tip ta' programm. Il-TVM u koll li jtix għandar il-tiġrija kienet tajnuna u koll għalina jifimni jinstennejt il-li bil-kurġament li kienem fil-bidu minnaħat autorita stennejt il-ħajpaw il-bakjana jina battilu kontem u fil-mijajta unak sepp jina wasa li zmin l-enġan ħorġuwa dak il-klim li għal li għalu il-membri parlamentari ħat isimaw da xej widnej, kom il-klim li għalu dak il-membri parlamentari, għaxin għalek poġġejtu dak il-klim. Nej, marix nattakka l-ħat. Ne, kien huma li għajnuna. Ma forsi nfakkarhom. Pero. Forsi nfakkarhom naqra. Mux dilhom ta'. Jien fakkartom, mar, jien qabel di t-tiġrija battilhom. Mux se jiġi il-membru parlamentari u laqas ġej il-ministru li kienu hemmhekk preżenti jtik il-flus minn butu, għax dawk in-nies mhux huma jridu. Jien ma pretendejx. Jien ta' madwarhom li jridu. Jien pretendejt dan hemm ħafna kuntatti u min il-jien. La jien nemmen, l-ministru li kien hemm. U la Manuel Mallija, ma s-neddejjer minn s-tumal, u Krista ġus, membru parlamentari, la daw n-nies għalu għek, għettifimni, ovvijament daw jemnu għek, pero daw jgħidu jisubu għappoċ. U ma stess jgħidu jisubu għappoċ. Eżattu. La jena anka mal-Prim-Ministru. Ġifiri jena. Korrespondejt, ġifiri ba' e-mails, pero l-axħar ġifiri e-mail li bat, ma għazbiz ġifiri. Jien nishtieq u ninkoraġixxi lil daw n-nies li tinżamm il-kelma, għax il-klim li għalu kien sabiħ, nishtieq li daw n-nies jisubu għappoċ, ovvijament. Minn ta' madwarhom biex. Jiena kit biex qed jagħmel da' kampjonat, qed jitlef ħafna minn xogħlu. Mhux hekk. Da jmur jitrenja fil-ħodu, fis-sitta ta' fil-ħodu, u jerġa' jmur fil-ħamsa ta' fil-għaxija. Jiġifieri jrid jitlaq minn xogħlu biex imur jagħmel da' training. Plassepp irid iżomma dieta irid jitlaq u tisajjar ma' ċertu ħin u kif suppost. Da jitlef ħafna minn xogħol tiegħu biex iżomm ma' dal-kampjonat. Mhux ma dal-kampjonat biex jżomm fit tal-kollox. Imma f'dal-kampjonat ma tistax tuħossem. Kif tgħallem fil-Silverstone ma tistax tuħossem, ma tistax tuħossem fih, Mario ġust mort u soqt. Għax hemm xi fiera li ma tantx jagħtu każ tinduna. Jibdew tajjeb fil-bidu u fl-aħħar tarhom kollha jgħajjew. Eżatt. Ta' nifsek. Hemm bżonn, jiena nħoss illi di xi ħaġa. Jien kuku tlajna sma Camilleri racing kien tlajna nsuqu barra. Mhux qed nippretendi l-gvern jiġi għajni. Jiena qed nippretendi l-gvern jiġi għajni għaliex. Qed nippretendi l-gvern jiġi għajni għaliex. Aħna qegħdin tim Malti. Naxxinna nikkonvinċu bis-saħħa tal-MMF. Nikkonvinċu barranin li jagħmlu tim Malti. Għażlu xu fil Malti, qed nirrepreżentaw il-Malta, anke l-kommentatur, tim Malti jgħid, u kid from Malta. Imma backup biżejjed m'hemmx. Laqgħa isem. Da mhux xi ħadd telha jkantaw hemm isem biss qed jinstema' mbagħad għax hu minn Malta. Jew tela jilab il-futbol, jew tela jilab il-basketball, jew tela jilab il-volleyball, jew tela jilab il-judo, jew tela jilab il-karate biex ma jgħidux qed ngħidu għax jkanta. Jien qed insemmi kollox, jew tela jsuq żiemel. Qed jgħid isem iż-żiemel, da qed isemmi l-ħin kollu tim Malta. Anka il-pedok, il-pedok bil-logo bis-salib ta' Malta. It-trakk ukoll hekk ikunu armati. L-uniformi tal-mekkanik s-nġinjer. Jien ovvjament semmejt il-daw in-nies kollha, ġudo, futbol, jalla kollha. Jalla kollha jgħinuhom. Jagħti għax jiena ċert, speċjalment fil-ġudo semmejt il-ġudo u l-karate, kull fejn morru nerħu. U ftit nisimgħu li qegħdin jerbħu dawn. Nerfu ma nerfux Mario, kull ingwa sport għandu jiġi mejn. Ħansem il-daw in-nies, pereżempju r-rugby, għandna tim li kull fejn imur ibellaħ il kulħadd. Il-daw in-nies, alright, tawhom naqa ground imma hemm bżonn iktar għajnuna. Bħalma hemm bżonn għajnuna lill-motor sport. Jiena ġimgħajlu marru għamlu tiġrija ġol-beġer karting bil-karozzi. Eżatt.
Meta rawa daw il-baranin, insuq il-go-karts daħqu bina, li għaw nek il-suq, intkom, intkom, xtrek. Aztrek ta' go-kart manna. Muxek. Imma proċa tal-inizjattiva ġorta li saret, ovvjament, ġewel beġer, bila kont emmek għall-launch ta' Red Bull Card Fight ma' Pierre, ma' Pierre nitaw għawek, u nitaw ma' Jake, u namlu update fuq il-card fight ta' din is-sena. Ovvjament, kif għat inti, għax ma' mxfejju. Daw, zibu postijiet bħal daw, għanzi postijiet. Ju ospitawhom. Aħna ġilli l-estu karozza l-Hill Climb Mario. All right. Ma konniex fejn niprovawha. Jien serta jkun hemm għax ġilli tal-kwarta mil ġilli jagħmluna u dawn ġilli. Ma ġilli jkollhom il-kwarta mil ikunu taw il-kollha u għandhom l-affarijiet. Ma tistax issuq hemm. Ma tistax. Ha fejn ħadd mor. Mhux se jkun tort tagħhom. Fejn ħadd mor bija, titmur waqt it-tiġrija tittestjaħħa karozza. Kellalu. Jew inkella titla' fiġranet għal expenses kbar. Ma titla' barra Malta. Toqgħod titla', ma jistax ikun toqgħod titla'. Ma żgull lilha. Okej. Mela, grazzi Hubert tal-input tiegħek huwa ferm importanti għax ovvjament barra li xtaqt nitkellem fuq it-tlila. Jiena waħda mill-iktar affajiet importanti li xtaqt nitkellem fuq l-att finanzjari u għalfej qegħdin nitlfu dawn it-tlila minn kampjonat li kien jidher verament sabiħ għalina għax għandna tim imsemmi għal Malta u driver Malti. Kids, mat-teammates tiegħek kif sejjer sa wara diversi tlila? Mażek. Mażek. Ifhem, le mażek tajb minn dejjem konna tajb mill-ewwel ġurnata li tqajt miegħu bad ma niċċajtaw jiġri. Konna close ħafna. Zek sfortunatament weġġaj deħ. Okay. Kollu jieqaf iġviri mill-li jisuq da' kampjonat. Ħaj kollu jieqaf. Ejva. Alright. Naflu mux xerana, pero minna u nishtiq iġviri jalla taddilu għem jistaj kum malaj deħ, forsi jieġaj kum maħna. Mbatem Mattia Drudi li l-weekend la' d-dare baħet l-tġrijiet kolla, u xufir fast ħafna, xufir tajjeb ħafna. Jiġri, il-punt kollu minn dan il-weekend li għadam għal Malta. Nifteħmu. Il-ponti għal-kampjonat, uru u marrebbi. Zgur, zgur. Għal-kem il-karotza taħħom mux mizbuħa bħal-tana. Pero għandhom il-logo ta' Malta Formula Racing, il-salib ta' Malta. U taħti ma' Malta. U s-sebba l-ħin kollu ti' Malta. Anka tara il-team, il-kru kollu. Taħti t-tinda ġviri kolla bit-toppijiet ta' Malta jgħunu. L-ahmar. Eżat, l-ahmar bil-salib u għed il-logo tana. Mattia Drudi, għem iktar jġviri fit-team intom? Aħna din ħamsa. Alright. Din ħamsa. L-Indian, Ragunatan, Giovanni li huwa t-tifel tal-owner ta' Trek ta' Adria. Proset. Daw kedin, ifhem, bħala teammates kollha naqblu flimkien, mem lebda ġifieri ħażen bejnietna. Kollha żgħar, kollha żgħażagħ, kollha. Eżatt. Il-futur ta' driver. Kollet nitalmu. Jekk alla jritu, ovvjament. Ekku. U meta tkunu għad lila u hekk għandkun pressure, jew hekk jiġifieri waqt li kun qegħdin issu hekk. Tħoss ċerta pressure mit-team jew. Ma fem, le mhux jistax ta'. Qegħdin taħt mhu bħala pakkett. Le, mhux jistax bħala pressure ifhem pressure bħalma ġar eżempju fit-tennis jiġrija ta' dik id-daqsxejn pressure li tħoss, però aħna dieqed nagħmlu xi ħaġa li nħobbu, qed nagħmlu xi ħaġa li nistinkaw tant għaliha, kif qal tajjeb missier jiġri jiena non-stop anka Malta, jiġri mhux meta nitlemmek biss inkun qed naħdem għaliha. Minn hawn Malta wkoll nibda naħdem għaliha billi nitlef ix-xogħol tiegħi nitrejnja kemm niflaħ. Okej. Jiġri, ifhem, hija xi ħaġa li noħdu pjaċir nagħmlu, mhix xi ħaġa kontra qalbna. Tajjeb. Mat-tim naħdmu tajjeb ħafna, għandna inġiniera u mechanics li huma bravi immens. X'baqa' issa fil-kampjonat li? Baqa' l-aħħar tiġrija ġo Imola. Waħda. Ejja, l-aħħar waħda ġo Imola ġa soqna aħna. Soqtu Imola. Eżatt, eħe. F'Imola kont tajjeb ħafna. Sfortunatament irna xirin speċjal huwa tiġrija biss. Għax l-aħħar dnej attakkawni, waħda minnhom għamlu li panċer bil-wing tagħhom u l-oħra ġifieri kissru ili karozza jiġu fuq jew hekk. Imma msomma, l-ewwel waħda ġejt il-ħames post. Imma daw l-affarijiet ġifieri tkommentomx crash cars. Żgur le m'aħniex. Dik kienet it-tieni tiġrija. Ma kienemx punti kontri hawn daw in-nies ma. Sfortunatament. Eżatt, kien hemm xufier minnhom li kien blowing u pushjan li kellin iqbad dejjem fuq il-gravel biex ma noqtux jiena kew li kien ieħor kien jidur fuq u joqtu ġorta. Imma jiena forsi bil-mentalità tiegħi u l-mentalità tagħhom taħdem daqsxejn differenti peress li għandi daqsxejn iżjed ta' minnhom. Okay. Ħaf 5 position lura ma t-tieni xufier li ġifieri spiċċajt għamil retirement ħabba fih ma ħaxej. Li mhux sewwa u kien hemm jiġifieri anke paroli wara t-tiġrija. Marshall Zwek ma jkun hemm jiġifieri dan affarijiet. Ikun hemm minn kollox. Imma
Nifhem, dik il-ħaġa ma taw, dik il-anka fuq il-ġiri. Ġabu l-skuza. U jintom komplejt, ma mintux fuqa? Ejja, minna. Ovvjament pala tim. Resquhom, għallu l-ussa, tkellimtu ħafna fuqa, di... Insowa, millum il-qoddim. Mux sewa. Mux sewa. Millum il-qoddim, le, minna. Ma, ifhemni, da jitħlu kullin kien daw l-affarijiet. Dana, per eżempju, tara l-stroll. Imur minn sajda l-oħra, iktar minn darba, qoddim karozz oħra, ma jimlu l-oċej. Jagħmel ħadd ieħor. U jħu penalti. ċandu da jġifiri speċjali? Għandu miljoni, u reħ. U jkunu għatim għabli. Għatim differenza. Għatim jatta. Fil-fat tanka rajna differenza f-Monza. Illa lix Monza ma mux testing daqs kem għamlu fit-trex l-ohra, il-prema. Kol ma għamlu test wieħed, għal ma għamel il-tim tagħna. U fil-fat ma kienx hemm dik il-differenza li jkun hemm is-soltu. Huma li jġibu l-gap fuq karozzi oħra. Bit-testing li għamlu, Mario. Id-data li kollhom ikun morru preparati ħafna iktar minn timijiet oħra. U anke drivers ikunu preparati iktar. Drivers jilgħabu bija l-karozza. Kollhom iktar sigħat. Drivers isuqu kuljum bija l-karozza. Huma jaqbdu jikru trek u jagħmlu ġimgħa jsuqu. Jordu jqumu ġew trek. Motorhome. Professionals, mhux tista'. Dan iktar għall-motorhome tagħhom. Xi 4.5 million tiswa. Il-motorhome fejn jordu. Stroll, ġiviri, u stroll waħdu. Fej parkjava? Forse nħasset l-għana. Nissiru għandu trek maddar, ta? Forse nħasset l-kampjonat. Nissiru għandu trek maddar tija u stess. Ġiviri. Mxufir għakbar fija. Mxufir għatajbin ħafna. Ġiviri, jahna, dik il-naqra li għanu għasna. Aħna lajnuna. Tajjeb najtu kol li Danilo sablonka tim li jrid l-ki tisuq miegħu Formula 3. Aha, u kol. Emma, pal question. Għet naħdmu ħafna biex niprofaw nikkaverjaw sponsors għas-sena d-dihra biex ma jkunni ġdil problema. Jek ma nkunx ikkaverjat mux ħanitħonna mal-kampjonat. Għal ma bil-dessena. Muxek. Għax għazgħu għert t-tlef. Le, għet naħdmu, mux t-tlef t-tlela t-bissu, t-spicċa toħlo xieba flus minn butek. Għet niprofaw nikkaverjaw sponsors, t-ġab viċenajna ġi sponsors li jidlu interessati. Jira għandi f-moħu koll jġifiri jekk intom tonsu mill-tmorru. Naħseb laqas it-tim se jibqa' jismu tim Malta. Le, 100%. Tim għalfejn jibqa' jismu tim Malta. Jifinixxieli ngħid. Huwa reklam. L-intenzjoni tagħhom. Reklam imħallas minn entitajiet oħra li huwa speċi ħajġi mitluf u da. Fil-fatt enormi. Fil-fatt hekk qal li Danilo ftit ilu qal li kif impossibbli qal li ma provajtux tkellmu daqsxejn. Qatlu provajna qatlu ma. X'naqra? Qal li qed nirrappreżentaw il-Malta hekk. Qal li aħna vera qal li ma bdejniex bħal prema. Għallim s-sena diħla għallim nkunu għajar minnom. Għallim u tajbin daqsom. U fil-fatt għorow, għadġo Monza, għaddowa mit tlet iġrijiet. Il-flus mux kollox. Le, kollox u mumiex. Il-għalplu practice. Kollox u mumiex, pero. Il-flus importanti, pra mux. Pero, kiku it-tim tagħna, joxxu fiera, per eżempju, kit, għandu nofs, għaxek jgħidu li huma. Kit kull mamel erbaħt iġrijiet għadu. Iwa ma bdek kollok xufiera promittenti, kiku jkollok dik naqrek tarħin. Eżatt, huwa mod ieħor. Ija, ma huma għal-practice li jagħmlu u testing. M'hemmx dik il-gap, m'hemmx. Ġibuha minn hekk, huma. Eżatt, eżatt. Aktor data u aktar. Huma għandhom karozza, pereżempju, inti ma tistax tagħmel sensors għal manda l-Formula 1 mal-karozza, pereżempju, ma' suspension. Fuq il-karozza biex tieħu d-data. Huma għandhom karozza oħra. Għamlu la kollox tal-Formula 1. Għamlu la kollox. Jittestjaw bija matul il-ġimgħa, mbagħad jabdu d-dejta fuq jitfgħu fuq il-karozza tagħhom. Possibbli li. Hemm distakku. Tagħmelhom dak l-affarijiet. Aħna ovvjament dejjem b'dan il-programm naf li ħafna nies qegħdin jaraw dan il-programm u naf li ovvjament din l-intervista tiġi uploaded fuq YouTube permezz tagħha ovvjament permezz ta' Facebook tiegħi li hemm fuq minn 3,000 friends, ovvjament il-friends għandhom il-friends. Din l-intervista, ovvjament, nispera li qed jarawha ħafna nies, u ovvjament dan l-appell li għamiltu kemm-il darba jiena, għamiltu. Mhux qed ngħidilkom għalija, jew għall-programm tiegħi, jew għal ħaġa, jew għal oħra, għandna jew ma nafx x'naqbad ngħid iktar, qed nitolbu li żagħżugħ li huwa jipprometta ħafna f'xi ħaġa. Lill-Malta tagħtiha stima kbira minn barranin, ovvjament intu dak li ħaqqu, intu lajnuna li ħaqqu biex ikompli f'din il-ħolma. Sewa aħna fl-Olimpjadi ma nixxa nerbuhom l-Olimpjadi. L-istess,
mux rajt imsieken, għaxin kellem għana nużawa frigri ħafna l-imsieken, imma kważi imsieken, daw l-atleti li jitela għallu l-Olimpijati fisem Malta, għax daw huma kolla. Zvantaġġjati. Zvantaġġjati, jagħmlu minn album, mhumiex professionals, ma jistax ikunu professionals, għax iridu mmorru għall-ġurnata tax-xogħol tagħhom, allora fejn nisuħhom huma zvantaġġjati. Ma bħal ma nagħtu dik l-għajnuna lil daw in-nies li jmorru l-Olimpijadi, għax daw ma ħasux minn butu biex jmorru l-Olimpijadi, qed ifhem il-kontinġent Malti inħallsulu. Hija ovvja. Malta meta telgħab barra minn Malta, ma naħsibx li l-flus jaqgħu mis-sema, jħorġu minn x'imkien. Jgħad ikunu hemm bżonn hemm bżonn li hemm fond għall-sport kollu biex meta jasal xi ħaġa bħal din, ovvjament bniedem jikkwalifika għal ċertu fondi. Ma nafx, qed ngħid xi ħaġa ħażina jien. Naħseb jiena kull ma qed jisma'ni qed jaqbel miegħi. L-ħġiġ ovvjament. Min ikun dilettant ma. Bniedem promittenti. Anka tara ċertu kummenti li għamlu ċertu nies laqasna fuqhom maħna. Fuq Facebook meta kitbu li mhux se jitla. Tara kummenti li għamlu tinduna illi x-xogħqa tal-Maltin hija dik, illi l-awtoritatejn illi jkollna xi ħaġa bħal din. Aħna trek m'għandniex, all right, suppose ġejja. Ma meta tiġi. S'issa nitkellmu fuq għadha. Meta tiġi tkun dinna nitkellmu ħafna. Jiġri jekk ma nimxux daqsxejn pass b'xi ħaġa hekk, minnu dilettant vera tas-sewqan, jista' jmur suq tiġrija u Malta ta' dilettant meta jkun hemm tiġrija. Mux ġo trek, jo ġo triq, jo ġo ħalfar, jo tal-autoklass u daqsikku, ta' stiqa fim. Ġiri għat ma nistaw nimxu għoddim. Għana għamilna dal-pass biex forsi, kiet jimxu għoddim, għara jtin l-għama ħatsib li jt-tifel. Pero di ti għal xufer oħra. Għat-twitti triq għal xufer oħra nizohra, u ta' dil-qalb l-barranin jinvestu fxie ħagġa li aħna li nadol. Għolma, kieku. Kiet, il-futur tiegħek kif qed tarah? Ifhem s'issa ma tantxet. Mhux finanzjarjament issa. Le, mhux finanzjarjament, ifhem li nimxi l quddiem hu formulativ, GP2, GP3 ġifieri kollox. Hija trejnjat bħala fiżikalment hija b'saħħti ħafna, hija jiġifieri overtrained għall-Formula 4. Toħadi li tal-idej jiġifieri. Ma nafx. Le, jiġifieri, ne naf. Għax ma reċnu għadu f'dan stat mentali, għax waqt li għadin kallimkom jena għa. Għu li sewa għu ċej taw daċ ċej bejnietna, pero. Li għet najdi għimma. Għax negativ. Jek ġveri ġu testings ta' timijiet gbar, ġveri kulinkwa, jgħat trejnjat fizikalment u mentalment tajib ħafna. Efem, issa naraw, ma nistax najt il-futur tiegħi jew hekk, ħafna xufiera li qed insuq kontrihom, il-futur tagħhom jgħidu lek għall-Formula 1. Kulħadd jaf isuha l-Formula 1. Jiena ma nistax naqbad ngħidlek isma'. Hija x-xewqa tiegħi, hija x-xewqa ta' kull min iħobb l-isport. Pero efem, naraw xi ġi, di sa senilu qatt ma sart li ħankun qed insuq Formula 4 ma' dawk ix-xufiera kollha kbar. Jiġri naraw nimxu day by day u. Forsi niltaqgħu darba u hekk ngħidu qatt ma sar nkun qagħdu nfunzuq fuq Formula 3. Eżatt, ekku jalla. U nibdew tilgħin tarġa. Kiet jiena minn qalbi nixtieqlek. Grazzi ħafna. L-isbaħ affarijiet day by day, kif qed toħol il-ġranet inti. Minħabba din il-mod finanzjarju tagħna u mod kif l-awtoritajiet deċedew li jimxu magħna, min jista' jgħin, qed tifhimni, minn qalbi nixtieqlek li ovvjament tibqgħaddej u tagħmel isem għalik viżavi għal Malta. Hubert, grazzi ħafna, dejjem tal-li tiġi hawnhekk u nitkellmu mill-qalb. Grazzi tal-li dejjem int lill-motorsport fulingwa. Asanta Motorsport, int kont wet minn tal-ewwel li dejjem orejt lin-nies x'inhu jiġri hawn Malta. Grazzi ħafna, u nibqgħu għax ovvjament mhux wert il-bniedem jagħmel xi ħaġa straordinarja ma titkellimx fuqha. Jiena dejjem hekk narita. Jien Mario jiena biex ngħin il-kit u ngħin il-kert it-tifel jieħu l-kert. Mhux hekk. Għax waqaft insuq. Mhux hekk. Mhux pjaċer tiegħi li waqaf insuq. Għandi l-karozza ġol garax. L-aħħar tiġrija erbaħta u għamilt rekord l-aħħar tiġrija li sodju. Mhux hekk. U iva. Mortor odd record. Ija ma nixtieq li nerġa' nsuq. Eżatt. Idejja jkun qed jikluni meta nkun qiegħed. Għalhekk qatlek għall-mument jien. Mortor odd record. Imma bil-ħin ma x'għandna ħin. Biżejjed. Mhux hekk, mhux hekk. Issa rdu naħdmu daqsxejn fuq kert ukoll. Mhux hekk, mhux hekk. Għax dis-sena tajna hu importanza u il-karozza ta' kert baqgħet hemmhekk mhux anzi dejjem sa xi karozza li mmulaw.
Juri, kertet jitrenja ma kit. Muxe? U juri, ekkandu jiku. Irranġa ħafna l-fizika. Kellem ħafna unek, meta kien hawn kert jiġifieri wkoll. U ovvjament. Għandna xi ħaġa li għandna u ġejna mistidni għaliha hemm Leman ġew Adrija. Illalu. U ħajkun hemm kit u kert, ħajkun hemm it-tifel tal-owner ta' Adrija wkoll u ġi xufira l-oħra Mattija. U sibost. Jiġifieri dik li għandna pjanata żgur għal din is-sena. Taraw jew issu. Yeah, Nitilaw unsuq t-tiġrija, qasja fitri. Għana bżon ikun unsuq. Huma bekk faqgħu impressjonati, għax jinġieli, pereżempju, ngħidlu s-sjażeta marda xi aħjar. Jgħidli taġġilx. Jgħidli taġġilx, jgħidli x-xufiera li għawet isuqhom miegħu daw. Għandhom pereżempju 10,000 km training. Ħarqhom it-tajjeb. U kit m'għandu xejn. Fint? Bil-motu. Mela, nerġa' nirringrazzjakom talli kontu magħna, Kit, Hubert, Camilleri, grazzi ovvjament l-telespettaturi u nisperaw li dak il-klim li għadna m'għadniex biex n-offendu lil-ħadd, għadni ħdejjem biex niftħu iktar l-għajnejn, jekk kien hemm żbalji li saru fil-passat ma jipportanix minn għamilhom u min mutor ta' ħadd, naraw il-futur kif nistgħu nirranġaw, ovvjament lill-atleti Maltin, speċjalment daw iż-żgħażagħ intuhom futur isbaħ u nagħmlu issem ħafna iżbajn il-Malta. Grazzi.